Fil-qalba tar-raħal ta' Birkirkara, eżatt wara il-Bażilika ta' Sant'Elena, qalb l-Isqaqin insibu l-Knisja żgħira dedikata lill-Verġni Marija, fejn oriġinarjament din inbniet fost il-blat Terrapin u Fdalijiet u ma' żmien akkwistat l-isem tal-Madonna tal-Ħerba. Il-Knisja tal-Ħerba, oriġinarjament magħrufa bħala is-Santwarju ta' Marija Bambina, ġiet magħżula mill-Verġni Marija biex turi l-qawwa u l-ħnina tagħha. L-isem tal-Ħerba m'għandu l-ebda data pruvata ta' minn fejn ġie, iżda li hu ċert li kien diġà Santwarju Marjan magħruf fl-1575. Mara tidħol fil-Knisja l-ewwel tiġbidlek għajnejk huwa t-titular li jinsab wara l-art tal-Maġġuri, titular li fih tidher il-Madonna u l-Bambin, rappreżentazzjoni tal-Verġni Imqazza Marija li ġiet inkurunata fis-7 ta' Awwissu 1910 b'kuruni tad-deheb imżejna bid-djamanti, pittura li x'aktarx saret bejn l-1668 u l-1679. Din il-pittura issa tista' terġa' titgawda mill-ġdid wara restawr estensiv li sar ilha fejn wara 6 xhur dan l-inkwadru sapruħu f'postu fejn ġie inawgurat fil-31 ta' Jannar ta' din is-sena. Net News kellem ma' sakristan tal-Knisja Twani Muscat fejn ilu għal dawn l-aħħar 12 sena jieħu ħsieb din il-Knisja. Huwa magħna qasam l-istorja u anke x-xogħol li sar fuqha. Bħala restawr kien wasal iż-żmien tiegħu biex jiġi restawrat għax kien qed beda jiddeteriora ħafna u kienet tat offerta ta' biex issir stima tiegħu il-kapitlu ta' Birkirkara kien iddeċieda li tirrestawrah Valentina Lupo da u ġie xogħol sewwa ħafna u n-nies indunaw bih li x-xogħol sar sabiħ insomma dawn huwa nkwatru devot ħafna minn ħafna żminijiet qabel. Fil-fatt meta wara l-arteġu kbir għandna fjuret ta' Granotel li moti lis-Santwarju mill-Gran Mastro La Vallette li fuq ġibijata Malta rebbieħa u taħda simbolu ta' torb bil-bandiera taħt saqajh, ġifieri hawn storja kbira hawnhekk. Illum il-ġurnata tal-Ħerba hija waħda mill-aktar santwarji frekwentati f'Malta fejn matul is-sena, partikolarment l-Erbgħa u s-Sibt, il-ġranet dedikati għal Madonna, ħafna iżuru s-santwarju biex jitolbu lill-Verġni Marija u d-dimixbija imqazza tagħha.